Il-korporazzjoni rċevit numru ta' ilmenti mill-għand il-konsumaturi, speċjalment waqt il-maltempati li kien hemm diversi fawrien fit-toroq ta' Malta Għawdex. Dan huwa kkawżat meta ikollok sistemi tal-ilma tax-xita bħalma huma l-bjut, galleriji, terrazzini u anke ftieħi li jitqabdu ma' sistema ta' drenaġġ. Din it-tqabbit jikkawża li l-kannen jeċċedu l-kapaċità massima tagħhom li allura ma jkollu l-ebda mod biex jiżbokka ħlief billi jolew it-tapiri, anzi f'każ iktar gravi jista' anke jidħol fid-djar residenzjali tan-nies. Il-korporazzjoni tfakkar li dawn iż-żewġ sistemi ta' drenaġġ tal-ilma huma separati u għandhom jitħallew separati u m'għandhomx jitqabdu flimkien. Il-korporazzjoni tissuġġerixxi wkoll li f'każ li dak li jkun ikollu xi dubju jista' jirreferi għal plumber tal-fiduċja tiegħu biex ikun jista' jikkonferma jekk il-dar jew residenza tiegħu hija konformi ma' din id-direttiva. Water Services Corporation.